paċi magħkom ħbib tiegħi u nittama li tinsabu tajbin u f'saħħitkom. Niftakar darba kont qiegħed nagħmel l-irtir tiegħi tas-sena u niftakar il-patri li kien qed jagħmlilna l-irtir għalidna biex dakinhar qabel ma norqdu nagħmlu talba ħerqana lill-Alla ħalli jqajjimna f'nofs tal-lejl biex ikunu nistgħu nitolbu, imma bil-kundizzjoni li ma nagħmlux żviljarin. U għalija kien ftit diffiċli għax dak iż-żmien kont norqod il-lejl kollu u diffiċli biex tqajjimni biżviljarin naħseb wara bla żviljarin. Imma niftakar u bdejt u tlabt bil-ħerqa lill-Alla biex iqajjibni dakinhar. U ħbib tiegħi dakinhar f'nofs tal-lejl tassew. Niftakar f'daqqa waħda ftaħt għajnejja beraħ. Fidlam imma ftakart mill-ewwel dak li kelli nagħmel. U ħriġt mill-frix, inżilt għall-kubtejja u bdejt nitlob bil-ħerqa. Ma kienx għadda wisq ħin meta mill-bogħod bdejt nisma' leħen ta' raġel ikanta, kien jidher li kien xurban fis-sakra u beda riesa bil-mod lejja u billi t-tieqa tal-kamra tiegħi fil-kunvent tal-Kalkara fejn kont tagħti għal fuq it-triq, allura kien jinstema' sewwa il-leħen tar-raġel, imma da mhux biss beda jkanta għax kien fis-sakra, imma beda jidej bil-kbir bil-Madonna. U niftakar dak il-ħin bdejt nitlob ħafna lih minflok niġġudikah, imma bdejt nitlob għalih bil-ħerqa, ħalli l-mulej jiqaf miegħu, ħalli l-Madonna ittieħ il-faraġġ. Min jaf dak ir-raġel? Ma niġġudikawx, ma nistgħux niġġudikaw lil ħadd. Min jaf dak ir-raġel kienx iħossu waħdu, abbandunat, imbiet minn kulħadd u ħadd ma jista' jilqgħu u allura intefa' fix-xorb biex forsi jinsa xi ftit. U dan ir-raġel baqa' ġej bil-mod għadda minn taħt it-tieqa tal-kamra tiegħi, sintendi baqa' ikanta u jidaj fl-istess ħin u baqa' sejjer lilin sakemm il-vuċi tiegħu qebet. U kif il-vuċi tiegħu qebet, jiena wkoll spiċċajt mit-talb ħerqan tiegħi għalih u rġajt dħalt fil-frix u rqatt mill-ewwel. Ħbib tiegħi kemmi vera il-kelma ta' Ġesu li se jgħidilna f'dan l-ewwel ħadd tal-Avvent biex aħna nissru għax ma nafux meta jiġi sit id-dar jgħidilna Ġesu jekk hux fil-għaxija jew f'nofs tal-lejl jew inkella meta jidden is-serduq jew inkella mas-sebħ. U propju Ġesu għalija ġi f'nofs tal-lejl u ġi fid-dera ta' dak ir-raġel. Ġesu kellu pjan għal dak ir-raġel biex iqajjem patri u jitlob għalih. U għalhekk illum il-mulej qed iħeġġiġna biex aħna nisru. U nisru mhux noqogħdu ninħlew fil-vojt, imma nisru billi nagħmlu dmirijietna, billi nagħmlu dak li tixtieq il-qalb ta' Alla. U għalhekk inkunu ferm attenti għat-tħannin ta' Alla. Alla li jieħu gost ikellimna u jieħu gost aktar meta aħna inwettqu dak li huwa jgħidilna. Bħalma jiena wkoll veru fraħt meta jiena bdejt dak li qalilna l-patri tal-irtir biex inqumu u nitolbu bil-ħerqa u fimt sewwa sew x'rid jgħidilna dak il-patri. Propju Alla li jkollu il-pjanijiet tiegħu min jaf kemm jistenna mumenti biex jagħti l-grazzja tiegħu bħalma ta' żgur il-grazzja lil dak ir-raġel. Tisliet bil-konventana tal-Kabuċċini tar-Rabat Għawdex, paċi u ġid, saħħit u kunu mberkin ħbib tiegħi.